Il-għodwa tajba. Nilqakom għal-quddisa tal-lum immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. U miegħek ukoll. Ħuti jew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri għad-disa. U din il-quddisa nitolbu b'mod speċjali b'ringrazzjament għal grazzi lil mulej tagħna biżjara tal-Papa fostna u nitolbuh l-umiltà li aħna naħdmu fuq il-kliem li tagħna u li ħallina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla jista' kollox jafrinna dnubitna. U jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Għatina mulej li naqdu bla jeda rrida tiegħek biex il-poplu għaddej tiegħek f'din il-ħajja jikber dejjem fit-tjieba u fil-att. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Ktieb tan-Numri. F'dak iż-żmien l-Iżraelin telqu minn ħdejn il-Muntanja Ħor mat-triq tal-Baħar tal-Qasab biex jeħduha bid-dawra mal-art ta' Edom. Imma l-poplu iddejjaq jimxi u beda jgerger kontra Alla u kontra Mosè. Alla tellajtuna mill-Eġittu biex immutu fid-deżert. M'hawnx ħobs u lanqas ilma. Aħna xbajna b'dan l-ikel ħafif. U l-mulejba tsrib velenużi f'nofs il-poplu u bdew jikdmuhom. U mietu ħafna mill-poplu ta' Iżrael. U l-poplu marant Mosè u qalulu: din ibna għax tkellimna kontra l-mulej u kontra tiegħek. Itlob li l-mulej ħajwarrab is-srib minn fostna. U Mosè mar jitlob għall-poplu. U l-mulej kellem lil Mosè u qallu: għamel serb tal-bronz u arbulaħ bħal stendard u kull min jingidem u jħares lejh ifiq u jgħix. U Mosè għamel serb tal-bronz u arbulaħ bħal stendard u ġara li kull min kien jikdmu s-serb kien iħares lejn is-serb tal-bronz u kien ifiq u jgħix. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali. Mulej, isma' it-talba tiegħi. Mulej, isma' it-talba tiegħi. Mulej, isma' it-talba tiegħi. Ħa tasal għandek l-għajta tiegħi. Taħbix wiċċek minni f'jum id-dwejjaq tiegħi. Ressaq widintek lejja meta nsejjaħlek fittex weġibni. Mulej, isma' it-talba tiegħi. Ħajkollhom il-ġnus il-biża' ta' ismek mulej u s-slaten kollha tal-art il-biża' tas-sebħ tiegħek. Meta l-mulej jerġa' jibni lil Sion u jidher fis-sebħ tiegħu u jisma' it-talb tal-mitluqin ma jistmelx it-talb tagħhom. Mulej, isma' it-talba tiegħi. Jinkiteb dan għan-nisel li għad jiġi u poplu ġdid għad ifaħħar lill-mulej. Il-mulej ħares l-isfel mill-għoli tas-santwarju tiegħu u jittawwal mis-sema lejn l-art biex jisma' il-krib tal-ilsiera biex jeħles il dawk li huma għall-mewt. Mulej, isma' it-talba tiegħi.
Iż-żerrija il-kelma ta' Alla, il-bidwi u Kristu, min isib lilu ikollu il-ħajja ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lill-Fariżej: Jiena mmur u intom għad tfittxuni, imma tmutu fid-dnub tagħkom. Fejn sejjer jien intom ma tistgħux tiġu. Qalu l-Lut jaqgħu se jneħħi ħajtu bidejh dan, għax qal fejn sejjer jien intom ma tistgħux tiġu. Ġesu qalilhom: Intom minn hawn isfel u jiena ġej minn hemm fuq. Intom nies ta' din id-dinja ma jien minix ta' din id-dinja. Kif qedtilkom jien, intom tmutu fid-dnubietkom. Għax jekk intom ma temmnux li jiena hu, tmutu fid-dnubietkom. U int min int staqsewh? Weġibhom Ġesu: Dak li ngħidilkom sa mill-bidu. Għandi ħafna xi ngħid fuqkom u x'nikkundanna fikom. Iżda dak li bagħatni jgħid il-verità. U jiena ngħid lid-dinja dak li smajt minn għandu. Huma ma ntebħux li kien qiegħed ikellimhom fuq il-missier. Għalhekk Ġesu qalilhom: Meta terfgħu il fuq lil bin il-bniedem, imbagħad tarfu li jiena hu u li minn rajja ma nagħmel xejn, imma li nitkellem skont ma għallimni l-missier. U min bagħatni huwa miegħi u ma telaqniex waħdi, għax jiena dejjem nagħmel dak li jogħġob lilu. Meta tkellem hekk, kienu ħafna dawk li jemmnu fih. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minn dnubietna. Il-kapitlu 8 ta' San Ġwan huwa kapitlu fejn ir-raba' Evanġelu jippreżentanna konflitti kbar bejn Ġesu u l-establishment reliġjuż ta' dak iż-żmien, il-Fariżej, il-kittieba. U fil-fatt, fil-bidu ta' dan il-Vanġelu jitkellem mal-Fariżej, dawk li kienu l-orrif tal-liġi, dawk li kellhom il-qawwa jinterpretaw il-liġi u jgħidu lill-poplu kif għandu jsegwi l-liġi. Jinsisti magħhom fuq xi ħaġa li ma jieħdux gost biha. Qed jirrifjutaw l-evidenza, l-qawwa ta' Alla li qed topra fih. U allura jgħidilhom intom se tmutu fid-dnub tagħkom, id-dnub tagħhom x'kien din il-lebusija tal-qalb li ma jistgħux jifhmu kif Mastru Daxxa minn Nażaret ikun liben ta' Alla l-ħaj. Nifhmu li ma kienx ħaġa faċli għalihom, jirrealizzaw li Alla jaħdem dan il-mod kważi skandalus. Imma Ġesu jinsisti magħhom li għad għandhom ċans jifhmu ir-risposta tal-mistoqsija li għamlu huma stess. Int, min int? Nistgħu ngħidu li l-Vanġelu huwa proprju risposta għal din id-domanda dwar min hu Ġesu. Minnhom ipoġġi din id-domanda wkoll lill-dixxipli tiegħu: min jgħidu n-nies li jien, imma intom min tgħidu li jien, min jien għalik? Ta' min nistaqsu għalilna nfusna li din il-domanda. Aħna nippreparaw f'din il-ġimgħa l-5 ġimgħa tar-Randan u mbagħad il-ġimgħa d-dieħla noqorbu lejn il-misteru kbir tal-Għid. Ġesu min hu għalija? Statwa tal-Kartapesta? Kurċifiss li noħroġ għal-ġimgħa kbira? Fid-dar, fil-gallerija?
Dawk affarijiet kollha sbieħ ma kif qalilna l-Papa hemm bżonn iwasluna għall-laqa ma' Ġesu ħaj u veru. U l-mulej jitkellem ukoll fuq dan il-misteru kbir ta' kif aħna se narfu minnu. Meta terfgħu il-fuq lil bin il-bniedem, imbagħad tarfu li jiena hu. Aħna niskopru minnu Ġesu meta nħarsu lejh imsallab merfuħ il-fuq. Dak li għalina kien qatt ta' violenza, kattiverja, kundanna, assassinju. Fidejn il-mulej isir għodda li permezz ta' dik l-umiljazzjoni jeżalta lill-liben tiegħu u juruh lid-dinja. U aħna m'għandniex għalfejn nitfixklu b'dan id-diskors in-nota li tikkonkludi l-Vanġelju tal-lum tgħid. Meta tkellem hekk kienu ħafna dawk li jemmnu fih. Aħna ħafna drabi naħsbu li biex nattiraw in-nies li Ġesu rridu nagħmlu jisu Vanġelu kollu mimli ħlewwa u zokkor. M'għandi xejn kontra dawk li jaħdmu fil-qelu ta'. Imma il-ħajja mhix hekk biss. Il-ħajja salib ukoll, il-ħajja tbatija, il-ħajja jgħotja. U l-Vanġelu jitfadawl fuq il-ħajja kollha tal-bniedem. Meta aħna ma nibżgħux nitkellmu u naħsbu u naqsmu it-triq tas-salib għalina nfusna bejnietna l-xulxin, allura wieħed iħossu iżjed qrib Ġesu. L-Vanġelu huwa dawl fid-dlam huwa melħ fejn m'hemmx toma fil-ħajja. U fis-salib hemm ukoll il-fejqan tagħna. Ejjew nitolbu ħafna dawn il-ġranet b'mod speċjali biex il-żjara tal-Papa fostna tħalli ħafna frott spiritwali. Aħna nifirħu biex xogħol kollu li sar, nixtieq nirringrazzja wkoll lil kull min ħadem. Tant nies ħadmu, tant nies ħadmu. Il-Knisja mill-Istat, mill-awtoritajiet kollha biex din iż-żjara tkun żjara li kif rajna bajnejna. Twassal lill-Papa l-messaġġ tiegħu qrib il-poplu tagħna. Nixtieq nirringrazzja wkoll lill-poplu għażiż tagħna tal-li laqa lill-Papa b'tant ferħ. Il-Papa tant impressjonatu dil-ħaġa. Tant impressjonatu il-laqa tal-Maltin u l-Awċin. Imma issa se nagħmlu bil-kliem li qalilna se jibqgħu biss ir-ritratti sbieħ u l-videos. Se nħallu. Ejjew nitolbu biex dan lejt il-kbir li aħna qed nippreparaw għalih, aħna niskopru kemm iħobbna l-mulej, kemm hu mimli ħlien għalina. U hekk din iż-żjara bl-interċessjoni ta' Sittna Marija li l-ġimgħa se nfakru d-duluri tagħha, il-ġimgħa d-dieħla nagħmlu l-purċissjonijiet eżiż tagħna. L-interċessjoni ta' Marija, din iż-żjara tal-Qdusija tiegħu l-Papa, is-suċċessur ta' Pietru, fostna tħalli frott. Slima għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifir u l-glorja ta' ismek, aħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Nofrulek mulej is-sagrifiċċju ta' sliem biex fil-ħina tiegħek taħfrilna dnubietna u tmexxi l-qlub tagħna li m'għandhomx mistrieħ bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Ek sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irodulek ħajr. Għax bil-passjoni ta' ibnek li salvatna, il-bnedmin kollha għarfu jħossu li għandhom jistqarru l-kobor tiegħek. Meta bil-qawwa tal-aġeb tas-salib sar ħaq mid-dinja u feġġet is-seta ta' Kristu msallab. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġlu l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u b'feħ kbir intennulek. Qaddis, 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 qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-oli tas-smewiet, imbirek minn ġej fis-sem il-mulej. Osanna fil-oli tas-smewiet. U Alla inti sa mill-ħolqien tad-dinja tagħmel kull ma hu meħtieġ biex il-bniedem ikun qaddis bħalek. Ħares lejn għalek lejn dan il-poplu tiegħek li nġabar hawn u sawwa bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħek fuq dawn l-offerti biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' ibnek il-Aziz, Ġesu Kristu Sidna, li bih aħna l-koll u lidek. Meta konna mitlufin u ma stajniex aktar nersqu lejk, int ħabbejtna bimħabba li ma bħala. Ibnek il-Aziz li waħdu l-ġust, tallu l-nifsu fidejna u ma stmerx li jkun imsalla palina. Iżda qabel ma fetaħ idej fuq is-salib bejn is-sema u l-art biex ikun sinjal għal dejjem tal-patt tiegħek magħna li jagħmel l-ikla tal-għid mad-dixxipli tiegħu. Waqt li kien fuq il-mejda ħal ħobs, ratt il-ħajr birek qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla u li kien jaf li se ħabbeb kollox fih bid-dem li kien se jxerred fuq is-salib. Ħal kalċi mimlimbit reġerat il-ħajr taħli l-ħbieb u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxerred għalikom u għal-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Salvana int, o Salvatur tad-dinja, bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna u nagħmlu t-tifkira ta' Ġesu Kristu li hu l-għajt tagħna u slim tas-sew għalina u niċċelebraw il-mewt u l-qawmin tiegħu għall-ħajja. Waqt li qegħdin nistennew il-jum għażiż ta' tieni miġja tiegħu, nofrulek u Alla fidilu veru din il-vittma li tikseb għal bnedmin kollha il-grazzja tiegħek. O missier aktar ħanin fit-tieba tiegħek ħares bħarsa ta' ħniena lejn dawk li qed torbot miegħek għax qed tagħtihom li jissieħbu dan is-sagrifiċċju waħdini ta' Kristu. Bil-qawwa tal-Ispirtu qaddis tiegħek għamel li jingħaqdu f'ġisem wieħed biex fih tintemm kull firda bejniethom. Żommna l-koll fema waħda u qalb waħda mal-Papa Franġisku miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħolli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni mal-Isqof Anton. Ejna nħejju l-miġja ta' saltnatek sa ma tasal is-sija li nidru quddiemek qaddisin fost il-qaddisin tas-sema.
mal-Verġni Mqazza Marija u mal-Apostli u maħutna mejtin li aħna nafdaw għal-ħnina tiegħek. Imbagħad mibdulin f'ħolqien ġdid u meħlusin minn kull taħsir, inkunu nistgħu tassew fiċ-ċokon tagħna irrodulek il-ħajr ta' Kristu ibnek li għajx għal dejjem. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missir li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u rina nagħmlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum. Aħfrinna dnubietna palma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex nkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna, Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat li l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu laqda li jintrid fiha int li tgħixu s-salta għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħidnu bit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħidnu bit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħidnu bit tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek eħlisni meħtieti kollha u minn kull ħasen. Żomm li dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li titqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek. Ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħidnu bit tad-dinja. Ħennin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Nitolbu. Għatina Alla li tista' kollox li naħsbu bl-għeda fuq il-ħwejjeġ tas-sema biex dejjem nistħoqilna nirċievu d-doni qaddisa tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu segwa online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-għanaqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Nofru dan ir-Rożarju għal paċi fid-dinja, mod speċjali fl-Ukrajina. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u wara l-araq tad-demra. Missierna li inti fis-smewwiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikolli tritint kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Nikkonsidraw nikkontemplaw. Fit-tieni misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie marbut ma' kolonna u flaġellaw. Missierna li inti fis-smewwiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikolli tritint kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa.
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Amen. Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt Slim tagħna. għalik Amen. Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tal-batija ta' Sinjur tagħna Ġesu Kristu nguġin koronat korona tax-xewk. Missierna li inti fis-smewwiti tqaddis ismek tiġi saltinatek e kulli tritint kif is-sema jibda fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum aħfrina dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina la ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tal-batija. Meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smewwieti tqaddis ismek tiġi saltnatek e kulli tritint kif is-sema jibda fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina la ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa.
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Amen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Amen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Amen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Amen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missieru, lill-Iben, l-Ispirtu Sant. Kif kim il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Konsidrawni kontemplaw. Fil-ħames misteru minn tal-batija meta s-Sinur tagħna Ġesu Kristu salbuh u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missielna li inti bis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikun li tritin kif is-semek ta' fl-art. Ħobsna ta' kull jum matina llum maħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina la ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missieru, lill-Iben, l-Ispirtu Sant. Kif kim il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana slima lik. Lilek inajtu għalli xaħna turufnati u li tefa. Lilek nitnidu aħna nibku nolfqu f'dan għal-wid ta' dmuħ. Jgħamel avukata tagħna dawwa lejna dawk lajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina għadana turufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Lopalina qaddisom Malla, Biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. skont il-fema tal-Papa u għal-bżonnijiet tiegħu. Missierna li inti fis-smewwiet tqaddis ismek tiġi saltnatek.
Ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. خبزنا تا كل يوم أعطينا اللوم اغفر لنا ذنوبنا بحال ما نغفر للمنوحات علينا لا تدخلناش في التجريب إذ لسنا متداني آمين. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم مالا اطلب علينا مذنبين إسا وفي الساعة الموتانا آمين. Glorja lill-Missier u l-Iben u l-Spiritu Sant. كيف كم البدو إسا وديم ويبقى لديم تديم آمين. Għatihom mulej il-mistriħ ta' dejjem. الدو تديم يدليلهم Jistrieħu fis-sliem. آمين. Mulej ħnina. مولاي هنينا Kristu ħnina. كريستو هنينا Mulej ħnina. مولاي هنينا Kristu ismana. كريستو اسمانا Kristu il-qattal btana. كريستو القتال بتاعنا Missier eternalla. حنا لينا Iben Alla li fdejt id-dinja. حنا لينا Spiritu qaddis Alla. حنا لينا Trinità qaddis Alla wieħed. حنا لينا Imqazza Marija. اطلب علينا Imqazza Alla. اطلب علينا Imqazza xebba ta' اطلب xbejbiet. علينا Om ta' Kristu. اطلب علينا Om il-Knisja. اطلب علينا Om tal-ħnina. اطلب Om علينا tal-grazzja ta' Alla. اطلب علينا Om muxebba. اطلب Om علينا it-tama. اطلب Om li علينا zjed safja. اطلب علينا Om li zjed nadifa. اطلب علينا Om bla teba. اطلب Om علينا li tistoq l-imħabba. اطلب علينا Om tal-aġeb. اطلب Om علينا tal-pariri tajjeb. اطلب علينا Om ta' min ħalaqna. اطلب علينا Om ta' min salvana. اطلب علينا Xebba kollu kaqal. اطلب Xebba علينا li tistoq kull ima. اطلب علينا Xebba li tistoq kull foħrija. اطلب علينا Xebba kollok seta. اطلب علينا Xebba kollok ħnina. اطلب علينا Xebba dejjem marbuta ma' Alla. اطلب علينا Mera tal-qdusija. اطلب علينا Tron tal-erf. اطلب علينا Bidu tal-ferħ tana. اطلب علينا Amara tal-Ispiritu Santu. اطلب علينا Amara ta' kull grazzja. اطلب علينا Amara ta' kull tiba. اطلب علينا Warda mistika. اطلب علينا Torri ta' David. اطلب علينا Torri tal-Lavorju. اطلب علينا Dar ta' Deb. اطلب علينا Arka tal-Rab tal-ġdida. اطلب علينا Bib tas-sema. اطلب علينا Kewkba ta' filodu. اطلب علينا Saħħa tal-morda. اطلب Ken علينا tal-midinbin. اطلب علينا Faraġ اطلب tal-migranti. علينا Għajnuna tal-insara. اطلب علينا Sultana tal-anġli. اطلب علينا Sultana tal-patriarki. اطلب علينا Sultana tal-profeti. اطلب علينا Sultana tal-apostli. اطلب علينا Sultana tal-martri. اطلب علينا Sultana tal-konfessuri. اطلب علينا Sultana tal-verġni. اطلب علينا Sultana tal-qaddisin kollha. اطلب علينا Sultana mnisna mingħajr l-ewwel teba. اطلب علينا Sultana mtella s-sema. اطلب علينا Sultana tal-Rużarju mqaddes. اطلب علينا Sultana tal-familja. اطلب علينا Sultana tal-paċi. اطلب علينا Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja. اغفرنا نطلبوك مولاي Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja. اسمعنا نطلبوك مولاي Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja. ħenna lina Itlob għalina qaddisom Alla biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati l-inna għaddeja tijek mulej Alla nitolbuk li ngawru dejjem is-saħħa ta' ruħu tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. U inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qedet il-fiduċja tagħha, mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għalanna l-grazzja, l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe ta' qalb safja.
Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santu Roccu, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna, Itolbu l-Alla għalina. nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-ħaġeb ħalletinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek għatina nitolbuk. L-inqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Ek li nħossu fina bla għeda dak li repitinna l-fidwa tiegħek. Int li taħxu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispiritu Santo Paraklitu, imbirek għal-Kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe Parus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġu l-qaddisin kollha tiegħu.